No, asta trasparenza, no, as fis-servizz mediku, tħassib dwar kif qed intefqu l-fondi li ġewwa allokati. Din hija s-sitwazzjoni li teżisti fis-servizz ta' attenzjoni e kif l-Awditur Ġenerali sab li ġew implementati biss 36% ta' rakkomandazzjonijiet illi kien għamel. F'rapport li sar mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika ġiet ippreżentata analiżi ta' natura finanzjarja u ta' konformità biex ikun determinat fejn waslu l-implementazzjonijiet rakkomandati mill-NGO f'disa entitajiet fosthom l-Isptar Mater Dei, l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali, il-Korporazzjoni Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-Junior College, il-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u s-Servizz tad-Detenzjoni. L-eżerċizzju li sar din is-sena jindika li 80% tar-rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali ġew indirizzati parzjalment jew fil-proċess li ġew mwettqa mill-Ministeru u l-entitajiet konċernati, fruqt li 20% ma ġewx indirizzati jew ftit li xejn kien hemm progress fuqhom. Ir-rapport juri biċċar illi nofs ir-rakkomandazzjonijiet ma ġewx implementati b'mod sħiħ. L-iktar qasam li kellu nuqqasijiet huwa s-servizz tad-detenzjoni e kif ġew implementati biss 36% tar-rakkomandazzjonijiet li saru. Fost oħrajn hemm nuqqas ta' kontroll dwar kif jitmexxa l-qasam ta' riżorsi umani, nuqqas ta' trasparenza kif għaddew il-flus speċjalment fejn jidħol l-overtime, kif ukoll ordni eċċessiva ta' ikel. Apparti dawn kien hemm ikun nuqqasijiet fis-servizz mediku u tħassib dwar kif qed jintefqu l-fondi li ġew allokati għal dan is-servizz. Fejn jidħol l-Isptar Mater Dei ġew implementati 80% tar-rakkomandazzjonijiet e kif ir-rapport semma li t-taqsima li tħossib il-kontratti manageriali għandha tkun imsaħħa. Min-naħa tal-Junior College ġew implementati 60% tar-rakkomandazzjonijiet. Fossu nuqqasijiet li tqajmu hemm nuqqas kontroll fuq l-overtime kif ukoll sottomissjonijiet blura lid-Dipartiment tat-Taxxa. Kien hemm ikun nuqqasijiet fl-inventarju u n-nefqa t-tindif l-iskejjel t'għawdex fejn qed jinħass il-bżonn li jkun hemm aktar kontroll li fejn jidħol is-servizz ta' tindif fl-iskejjel.